Rebħa għal-Partit Nazzjonalista, rebħa l-Poplu Malti Wawċi, il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni diġà hija twettaq id-differenza. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenzi tal-aħbarijiet li saret f'Marsa Skala fejn fakkar kemm ħadem il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin biex jiddefendi ż-żonqor. Fil-preżenza tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, il-Whip tal-Grupp Parlamentari Robert Kutajjar, id-deputati Stephen Spiteri u Karmi Fsud Bonnici u l-kandidati John Baptist Camilleri, Janis Katkuti u Leon Xiberras, Bernard Grech qal li dak li ġara brabta mal-Università tal-Ġordaniżi huwa konferma li l-Gvern Laburista u l-Prim Ministru Robert Abela l-ewwel jgħidu mod iżda wara jispiċċaw idawru femtom. Il-Partit Nazzjonalista kien għamel ġlieda u baqa' jagħmel ġlieda b'saħħitha kontra dan il-proġett sa mill-bidu għaliex dejjem hemmen li dik l-art kellha tibqa' fl-istat tagħha u tintuża mill-pubbliku in ġenerali. Illum illi sirna nafu illi din l-art skont il-Prim Ministru se tingħata lura lill-poplu qegħdin nippretendu illi mill-aktar fis possibbli jitħabbar ukoll il-kundizzjonijiet illi permezz tagħhom se tingħata lura l-art lill-poplu. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-proġett tal-Marina li jrid jagħmel il-Gvern Laburista fil-bajja ta' Whitline fejn tefa' dawl fuq il-fatt li issa anki d-deputat Prim Ministru Chris Fearn qed joħodha kontra il-Ministru Ian Borg u l-manuvri ta' Abela biex issir din il-Marina li se teqret is-sabiħ ta' din il-bajja. Żgur li ma rridux marina għal yachts u għal dajjes il-kbar lussużi. Issa sirna nafu illi Chris Fearn huwa wkoll kontra din il-marina. Chris Fearn infakru li huwa id-deputat Prim Ministru mhux biżżejjed li jkun kontra imma għandu wkoll il-pożizzjoni, ir-rol, il-poter illi jinfluwenza biex din il-marina ma ssirx. Min-naħa l-oħra għandek illi Borg illi jidher illi għadu jgħid illi jrid jagħmel din il-marina u saħansitra laqqas irid jagħti każ lil ħadd. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' ma jeħux pożizzjoni ċara dwar il-proġett li jrid jagħmel il-Gvern immexxi minnu. Il-parti tal-bajja li mhix żviluppata se tiġi żviluppata jew le għax? Preċiżament dak li qal Mr. Fearn huwa dak li qed jien dak huma Fearn li l-bajja m'għandix tiġi żviluppata. Le għandi mistoqsija oħra minuta. It-tieni mistoqsija. Hi, good morning. B'differenza, il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin sod fil-pożizzjoni tiegħu favur l-iskalin u favur il-pajsaġġ Malti. Aħna kontra il-marina, aħna favur il-poplu ta' Marsa Skala, aħna favur il-poplu Malti għaliex irridu li din il-bajja dan il-baħar jibqa' jiġi gawdut mill-poplu kollu u mhux mill-ftit nies sinjuri li jaħsbu li ma' Robert Abela jistgħu jkomplu jaħtfu dak li huwa tal-poplu. James Aronellu, Net News.